Signore, ħara l-kompoezija li preparajta speċjali għal dan il-programm, dedikata lil Alfred Zammit u fil-partijiet tal-tnejn tal-wieħed single ħajkun hemm Fredu, fil-parti tas-single xejrilhom Fred ħajkun jafu li mint għax mill-bot ma tintarfux. Xejrilhom issa Fred, hekk, brav dak Fredu. Intihom il-mobile. U naħa l-oħra fil-parti tal-partner ħajoqgħod id-dan, tajjeb? Mela, tlaqna, dejna. Bitċofna l-oħra? Mela, barra, danna lissa. Sorry. Barra. Barra. Li tkun waħdek, Vera kombu da s-saqqu. jew ma xi ħadd is-sitwazzjoni li ma tinqataqat. Meta waħdek li mħadet huma tiegħek, ejja Fred, li mħadet huma tiegħek. Meta waħdek li mħadet huma tiegħek, bejn tnejn dejjem jeħodlok tiegħek. Veru. U min irid lejsi fuq isħana? U min fuq il-kiesaħ mikxuf għal-banana. U ħabba il-remote kemm ikun hemm ġlied. Addio l-imħabba, addio l-fsit. Meta waħdek, so bil-kontra. L-ispazju jkun għalik. Bejn tnejn, il-partner jirrestrinġik. Bejn tnejn, il-partner jirrestrinġik. Daqqa jkun il-bot u tkun tridu ħdejk. Daqqa viċin. Tant ikun viċin li torqodlok idejk. M'hemmx tajjeb u ħażin fis-sitwazzjoni, jiddependi biss mir-relazzjoni. Tnej jew wieħed il-punt mhuwiex, imma jekk hemmx l-imħabba taħt il-frix. Tuħab ċabċiba, sinjori! U sinjori,